Il-gvern ma telaqniex għal rieħna, kliem Stephen Tedesco, sit ta' bar fil-Gudja, li fl-aħħar xhur kellu jalaq il-bibin tiegħu bħala parti mill-miżuri li ttieħdu biex irażnu t-tixrid tal-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna. Lil Tedesco tkellimna miegħu jumejn wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-gvern se jalloka €1,000,000 għas-sidin tal-bars u l-każini fajnuna, riżultat tal-impatt li ħalliet il-pandemija fuq dawn l-istabilimenti. Kontent li ħajtina xi ħaġa li menu mhux qabatu ma ġiex jagħti kasna, ma tattalaqniex għarrieħna bħal pajjiżi oħrajn. Le, minn daqshekk ma tistax tgħid li qabatu telaqna qegħdin magħluqin u ma jinteressanix. Is-sit tal-bar spjega li din l-allokazzjoni hija ta' sostien għal dawn l-istabilimenti li bħalissa qegħdin jarmu bosta prodotti bħax-xorb li jiskadu. Għandha ħafna affarijiet vordieri li jrid narmihom, vordieri jekk il-gvern ħajjejni xi ħaġa ħanieħu biċir biegħu. Almenu naqa' kuraġġ, qed xi sinna magħluqin u ma nafx kemm ħandumu magħluqin ukoll. Il-President tal-Għaqda tal-Każini tal-Banda Noel Camilleri spjega kif l-Għaqda laqgħet din l-inizjattiva b'idejn miftuħa hekk kif se tkun ta' spalla kbira għas-sidien tal-bars u l-każini. Aħna ħadna gost meta tħabbar li se jgħinu lill-każini b'donat bajnuna oħra finanzjarja biex verament titaffi id-diffikultajiet kbar li isibu faċċaw magħhom is-soċjetà tal-Banda minħabba dan it-tul ta' żmien. Ovvjament, u aħna nifhmu u aħna naqblu magħha għaliex is-saħħa tal-poplu dejjem tibqa' l-ewwel u qabel kollox imma wkoll il-fatt li mhux qed tkun hemm għajnuniet, mhux qed tkun hemm fundraising activities ifisser tul nixef għas-soċjetà tal-Banda. Dr. Camilleri sostna li l-Gvern flimkien mal-Prim Ministru dejjem kienu hemm biex jagħtu widen u jiddiskutu r-realtà ta' dawn il-ħaddiema. Fil-fatt, fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru żamm kuntatt personali kontinwu ma' sidin tal-bars u fehem il-bżonn ta' aktar sosten li jikkumplimenta l-COVID Wage Supplement li diġà qed igawdu minnu s-sidin ta' dawn it-tip ta' stabilimenti. Kemm f'April li għadda u kemm issa reċentement kien għax meta għamilna talba formali bħal għada għandhom tal-membri tal-każini tagħna, il-Gvern mill-ewwel talab laqa li ssir, għamilna laqa, iddiskutejna xi affarijiet u ovvjament ir-riżultat der meta tħabbar li se jkun hemm din l-għajnuniet lill-bars imma wkoll is-soċjetà tal-Banda. Id-dettalji dwar l-inċentiv ta' €1,000,000 addizzjonali għas-sidin tal-bars u l-każini mistennija jitħabbru fil-jiem li ġejjin.